Fi Piazza San Giorgio, il-Piazza Ewlenija tal-Belt Valletta fit 28 ta' Ġunju li ġej, lejlit festa pubblika, lejlit limnarja. Qed nisidnu lill-pubbliku Malti waqt ikollu għal kunċert fenomenali, spettakolari, l-ikbar wieħed li kellna s'issa mill-famuż kunċert The Three Tenors fl-aħħar tliet snin. Allura istedina tagħna s-sija miftuħa, tħallux għall-aħħar għal żgur se jkun hawn kunċert li mhux biss huwa tant mistenni, imma kunċert li m'għandkomx titilfu.